Il-proġett tal-Hard Rock Hotel f'San Ġiljan qed joqrob lejn it-tlestija tiegħu wara li fl-aħħar snin għadda minn xogħlijiet estensivi ta' kostruzzjoni. B'investiment ta' madwar 320 miljun euro, il-lukanda se toffri 397 kamra u hija ppjanata li tinkludi fost l-akbar faċilitajiet ta' wellness f'Malta, kif ukoll l-akbar ċentru kummerċjali fil-pajjiż. Waqt żjara fuq il-land tax-xogħol, il-Prim Ministru Robert Abela qal li dan l-investiment juri l-fiduċja li l-investituri għandhom fil-pajjiż u fl-ekonomija Maltija. Saħaq li dan l-investiment huwa maħsub ukoll biex ikompli jsaħħaħ il-pożizzjoni ta' Malta bħala destinazzjoni turistika ta' kwalità għolja. Irrefera l-regolamenti l-ġodda fis-settur tal-ospitalità li qal se jkomplu jollu l-kwalità fis-settur. Iċ-chairperson tal-grupp DB, Silvio De Bono, qal li l-proġett għandu jkompli jsaħħaħ l-offerta turistika b'enfasi fuq il-kwalità u jiġbed lejn xtutna viżitaturi li jfittxu esperjenza ta' livell għoli. Il-kap eżekuttiv tal-grupp DB, Robert De Bono, qal li dan il-proġett għandu jattira aktar viżitaturi u residenti li jfittxu l-kwalità f'kollox u nies li ħallu iktar flus fl-ekonomija b'inqas impatt ambjentali u b'inqas iffullar. Il-lukanda qed tiġi żviluppata b'enfasi qawwija fuq is-sostenibilità u mistennija ssir il-lukanda ewlenija ta' Hard Rock mhux biss fir-reġjun Ewropew iżda wkoll f'dak Afrikan u tal-Lvant Nofsani.